fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna madwar l-artal illum fjum il-mulej biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija, dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Jekk il-liturġija tal-kelma fi 26 ħadd ta' matul is-sena tistedinna biex insegwu l-Ġesu u naċċettaw il-kulħadd. L-Apostli llum igergru ma' Ġesu għax kien hemm xi ħadd qed jagħmel il-mirakli f'ismu. U Ġesu jgħidilna m'għandniex nagħmlu din l-għażla ma' kull min qed jagħmel il-ġid inħalluh jagħmel il-ġid. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu ħtijietna u fi skiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naġġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-ogħla ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna għalina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina sehem il-ġid tas-sema. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Kulħadd profeta fil-poplu tal-mulej. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien il-mulej niżel fi sħaba jkellem lil Mosè u ħamel l-ispirtu li kellu fih u taħ lis-70 xieħ u ġara li hekk kif l-ispirtu qgħad fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma ssuktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad u fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu: Eldad u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġożwe bin Nun li minn xkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: Jaqgħu għat-tejr minħabba fija. Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej jgħid fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msett għal kollox. Ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Fehmhom sew il-qaddej tiegħek ħlas tajjeb għandu min iħarrishom. In-nuqqas min jista' jarfu. Min dak li ma nafx bih saffini. Ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Mill-gburija wkoll ħares il-qaddej tiegħek. Tħalli qatt taħkimni.
imbagħad inkun bla ħtija u ħieles minnu kbir ngħidu flimkien il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. It-tieni qari. Il-ġid tagħkom tħassar. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa intom il-onja, ikbu u ixru fuq l-għawġ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar u ejjiġkom kilitilkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbow is-sadid u s-sadid tagħkom qatt jixed kontra tagħkom u jidlilkom ġisimkom bħan-nar. Iżintu l-ġid fl-aħħar jiem. Ara il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-għelieqi tagħkom ħlas li intom żammejtulhom bil-qerħ. Qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art għextu fix-xalar u lussu, għattu tissemmnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġuż, tiltuh għax ma jistax jifqilkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla, joġobkom umu bil-wieqfa l-Evanġelu. Alleluja. Missier il-kelma tiegħek hi l-verità. Għaddishom permezz tal-verità. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu, Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajna ħeket xixxjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal, la żommuhx, le, għax ma hemm ħadd li ser jagħmel miraklu f'ismi u imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazzilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu mawon u ġebla ta' tħejn minn dawk li jdawru l-ħmir u jixtħuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra, jaħbad lek aħjar li tidħol bejt waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintifiex. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaqbillek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, għalaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx, fejn in-nar ma jintifix. Il-kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelju natfa bin-nubija. Illum ħanaqraw ittra pastorali mill-isqof tagħna Anton Tewma dwar il-ftuħ tas-sena pastorali. Kif tafu l-isqof ħajftaħ sena pastorali li tibda minn nhar il-ħadd li ġej. Din il-pastorali ġib l-isem x'intom tajdu. X'intom tajdu bejnietkom intom u miexja, staqsa Ġesu lid-dixxiepli meta ltaqa' magħhom fit-triq li tieħu minn Ġerusalemm mal Emmaus. Nerġgħu nibdew nattendu. Eżis sħuti, saċerdoti, reliġjużi u lajċi, iż-żmien tas-sajf wasal fit-tmiem tiegħu. Mal-bidu tal-iskola jerġgħu jibdew l-attivitajiet kemm għat-tfal u ż-żgħażagħ kemm għall-adulti. Minkejja l-pandemija anke fil-Knisja jerġgħu jibdew l-inizjattivi pastorali bħal huma l-gruppi tal-katekiżmu tat-tfal, il-gruppi taż-żgħażagħ, tal-għarajjes u l-gruppi tal-għaqdiet u tal-formazzjoni tal-adulti. Waqt li nkomplu nsegwu r-regoli li jagħtuna dawk li jieħdu ħsieb saħħitna, inħeġġukom biex ilkoll nieħdu sem biħġarna fil-quddiesa tal-ħadd fil-knejjes tagħna
u nerġgħu lura fil-gruppi u l-għaqdiet li għandna fil-parroċċa u l-komunitajiet. Inħeġġeġ fuq kollox lilkom ġenituri biex tibatu lil ulwietkom għat-tagħlim tad-dottrina, mhux biss lil dawk li qed iħejju ruħhom għall-ewwel tqarbina jew il-griżma tal-isqof, imma lil ulwiet kollha, tfal, adolescenti u żgħażagħ. Imsejħin inwieġbu għall-mistoqsija ta' Ġesu. Nixtieq li matul din is-sena ta' ħidma li qed nibdew, nipprovaw inwieġbu l-kol kemm aħna, żgħar u kbar, għall-mistoqsija li Ġesu għamel lid-dixxiepli ta' Emmaus. X'intom tajdu? Fi kliem ieħor Ġesu qiegħed jgħidilna u jinteressah minn dak li aħna qegħdin ngħidu bejnietna, dak li ħassibna u jinkwitana. Ġesu jinteressah minn dak li nixtiequ kemm għalina u kemm għan-nies ta' madwarna. Ġesu jixtieq li aħna ngħidulu dak li nixtiequ fil-Knisja, fil-parroċċa tagħna u dak li nixtiequ fid-dinja b'mod ġenerali. Mingħajr ma nindunaw aħna l-insara spiss ninfirdu u nifirdu l-ħajja tal-fidi mill-ħajja ta' kuljum. Matul il-ġimgħa jkollna ħafna taħbit tax-xogħol fid-dar u barra mid-dar, ħafna ħsibijiet u problemi tagħna u ta' dawk li nħobbu, imbagħad il-ħadd immorru l-Knisja biex nieħdu sehem fil-quddiesa u nieħdu kelma ta' ġejt. Ma mhux dejjem jirnexxielna naqdu l-esperjenza tal-quddiesa tal-ħadd mal-bqija tal-ħajja ta' kuljum. Tant li jista' jiġrilna li ma nibqgħux nifhmu għaliex għandna mmorru l-quddies. Ibqgħu ċerti li Ġesu jsejħilna l-Ewkaristija ta' nhar ta' ħadd għax jixtieq jgħinna nagħmlu esperjenza u nisemgħu l-kelma li tagħtina enerġija u dawl għall-ġimgħa kollha. Ġesu jinteressah mill-ħajja tagħna lkoll. X'intom tajdu fil-familja, fl-iskola, fuq ix-xogħol, x'intom tajdu bejnietkom mal-ħbieb, li huma l-biżgħat tagħna, li huma x-xewqat tagħna għalina u għall-oħrajn. X'nixtiequ fil-verament fil-fond tal-qalb tagħna. Żgur li l-Ispirtu Alla li jinsab fina l-koll għax m'għamda jaqanqal fina mistoqsija u mistoqsijiet u xewqat importanti li jqanqlu biex infittxu tweġibiet mingħand Ġesu. Kemm fl-ewwel qari u kemm fil-Vanġelu tal-lum jurina li Alla jinqeda b'kulħadd biex iwassal it-tajjeb, mhux bil-qassisin jew bil-partirijiet biss. Għalkemm għandna ħidma differenti fil-Knisja aħna lkoll saċerdoti, reliġjużi u lajċi u quddiem Alla għandna l-istess valur. U jistmana lkoll l-istess u jista' jitkellem permezz ta' kulħadd. Matul is-sena pastorali li ġejja, aħna l-membri tal-Knisja f'Għawdex ser nippruvaw nwasslu lil Ġesu dak li ngħidu bejnietna fiduċja kbira li hu jkellimna jweġibna lura kif kellem lil wieħed mid-dixxiepli fit-triq lejn Emmaus. Inħallu lil Alla jkun qrib tagħna permezz tat-talb. Nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej 2 u 3 ta' Ottubru ser nagħtu bidu flimkien għal din is-sena li fija ser ngħidu lil Ġesu dak li hu l-aktar fuq moħħna, dak li taqqal u jferraħ lil qalbna. Ser nibdew niftħu qalbna ma' Ġesu billi matul ix-xahar ta' Ottubru ta' Novembru nikkomunikaw miegħu bit-talb. It-talb huwa importanti ħafna fil-ħajja tagħna l-insara. Ma nistgħux inħossu li aħna wlied ta' Alla jekk ma nidħlux f'relazzjoni miegħu permezz tat-talb. Mingħajr it-talb inħossuna weħidna, mitluqina għar-rasna qalb it-taħbit tal-ħajja. Kull wieħed u waħda minna jisforza biex bil-ħila tiegħu waħdu jaffrontja l-isfidi tal-ħajja. Bit-talb inħossuna f'relazzjoni ma' Alla u maħutna li jemnu. It-talb jenna npoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla u kull darba iġeddidna u jqawwina fit-tama. Ix-xahar ta' Ottubru huwa x-xahar ta' Rużarju. Din it-talba sempliċi li jista' jgħidu kulħadd u servina biex immiddu l-ewwel passi ħalli nħabtu l-bieb ta' Alla. Nhar is-Sibt li ġej f'kull parroċċa ser issir velja ta' talb li fiha tingħaddi din it-talba għażiża. Imbagħad din it-talba tingħad ukoll qabel jew wara l-quddies tal-ħadd. Fi żmien fejn kulħadd għandu ħafna x'jagħmel u fejn il-ħajja saret maġla wisq, ser ikollna ċans nerġgħu niggustaw
iżbuħija ta' din it-talba. Ir-repetizzjoni ta' slima u l-qaddisa flimkien mal-meditazzjoni fuq il-misteri jgħinuna nikkalmaw, nikkomunikaw ma' Alla flimkien ma' Marja Ommu u Omna. Matul ix-xahrejn ta' Ottubru u Novembru, kbar u żgħar sejrin niġu mistiedna u mejjuna biex nitolbu. It-tfal u l-adolescenti fil-katekizmu u fl-iskejjel ser ikollhom mumenti li jgħinuhom jitkellmu ma' Ġesu. Hekk ukoll iż-żgħażagħ u l-adulti ser ikollhom diversi għajnunijiet biex jitlu f'kuntatt ma' Alla li hu l-oriġini u l-enerġija tal-ħajja. Permezz ta' din l-ittra nixtieq nappellalkom u nħeġġixkom biex il-kol kemm intom adulti, żgħażagħ u tfal tieħdu sehem fl-inizjattivi ta' talb li ser jiġu offruti fil-parroċċi, fil-gruppi, fil-katekizmu u fl-iskejjel. Dawn l-ewwel xehrejn iddedikati għat-talb jilqu l-qofol tagħhom fis-solennità ta' Kristu Re fuq is-salib. Quddiem nagħtukom aktar informazzjoni dwar din l-okkażjoni li tfakkarna li aħna merħla ta' raj li għax iħobbna ma ddejjaqx imut u biex ninħelsu aħna. Ix-xewqa tal-Papa Franġisku. Il-mixja ta' din is-sena fil-Knisja f'Għawdex ser tinqaġen mal-mixja li qed jitlob minna il-Papa Franġisku permezz ta' ħuna l-Kardinal Mario Grech. Il-Papa qiegħed jitlobna biex kollna kemm aħna membri tal-Knisja ta' Ġesu nieqfu nirriflettu u naqsmu flimkien il-ħsibijiet tagħna dwar kif nistgħu ngħixu il-Vanġelu ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Fi kliem ieħor, il-Papa qiegħed jgħidilna li l-Ispirtu tal-Alla jitkellem f'kulħadd u li kulħadd għandu sehem pożittiv x'jagħti lill-Knisja. Għalhekk filwaqt li ħeġġiġkom ilkoll biex tieħdu sehem fl-inizjattivi ta' talb tax-xahrejn li ġejjin, nawguralkom minn qalbi l-paċi ta' Ġesu fil-familji tagħkom u nitlob fuqkom il-barka ta' Alla. Mutija mill-Korja tal-Isqu fil-Belt Vittoria fl-14 ta' Settembru tas-sena 2021 festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib imqaddes. Anton Tewma, Isqof ta' Għawdex, Mons Edi Zammit, Kanċellier. Sa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-telet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tal-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-Iben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U jeżis nitolbu lil Alla missierna biex jagħmel minna persuni li jilqgħu kelmtu u li jkunu jistgħu iwassluha lill-oħrajn. Nitolbu għalina fil-Knisja ta' Għawdex biex aħna nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna narfu dejjem aħjar dak li l-mulej jrid minna nitolbu. Nitolbu biex il-koll inkunu qalb waħda u ruħ waħda waqt li naqsmu bejnietna l-ferħ u t-batija ta' xulxejn nitolbu. Nitolbu biex meta ninġabru flimkien nilħu fostna lil-mulej miexi magħna u nkunu kemm nduqu kemm hi ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmru flimkien nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu birek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. U Alla inti qatt ma tħalli l-Knisja weħida tul il-mixja tagħha fuq din l-art. Ilqa' nitolbu t-talbiet tagħna u sawwa fuqna l-Ispirtu tiegħek biex jgħinna ngħixu u nibnu ħajjitna fuq kelmtek bi Kristu Sidna.
Fakkarkom li l-Qudisa l-lum ser namlu b'suffraġġju Robertu, Dolora u Toni Kurmi. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanej nagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħna tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħiniena tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li bagħtilna lil-ibnek il-waħdieni biex jifdina u rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qadisin kollha tiegħek infaħruk u fer kbir intennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-ola tas-smewit. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla kalċi, reġerat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u għettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli, ma' San Ġusepp u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għal missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew bil-qalb nitolbu t-talba li għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim tiegħi la tħarixx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjaw l-Alla ta' kull matana, nirringrazzjaw l-Alla ta' din il-Quddisa u ta' din it-qarbina. Nippruvaw hekk kemm jista' jkun ngħixu dawn il-mumenti ta' talb li qalilna l-isqof fl-ittra pastorali, fil-familji tagħna fuq il-postijiet tax-xogħol, biex id-djoċesi tagħna tkun tista' tipprepara ruħha sewwa biex joħroġ il-ġid. U Ġesu nitolbuk tagħtina l-qawwa li mħabba f'qalbna biex ngħixu l-Vanġelu tiegħek. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema jġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma jibnek fit-tbaritijietu aħna inxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu l-glorja l-wirt miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba. Sunday.